Il-Ministru responsabbli mit-turiżmu ikkonferma li m'għandux idea kemm kienu dawk ir-ristoranti li kellhom jalqu l-bibien tagħhom darba dejjem f'din l-aħħar sena. Jidher li l-Ministru li taħtu jaqgħu dawn l-istabbilimenti ma kienx konvint lanqas mill-istqarrija li ħarġet l-assoċjazzjoni li tirrappreżenthom l-ACE fejn qalet li minn stħarriġ li għamlet wieħed minn kull 5 ristoranti żarmaw in-negozju tagħhom. Madankollu mistoqsi dwar dan il-Ministru xeħed dubju serju fuq dawn iċ-ċifri. Iżda hu ma kienx kapaċi jikkonferma kemm fil-fatt kienu ristoranti li jalqu u qal li se jkun qed jagħmel stħarriġ biex isir jaf aktar. Jiena ħadd l-inkarigu sabiex fil-jiem li ġejjin nagħmel sondaġġ mas-settur kollu kemmu tar-ristoranti sabiex bekk nkun nista' nara u nevalwa eżattament dak li qegħdin jgħidu l-Association of Catering Establishments. Intant mistoqsi wkoll jekk l-obbligu tal-ilbis tal-maskri fuq il-bajjiet u x'se jnaffar it-turisti, Clayton Bartolo qal li t-turiżmu Malti mhux ibbażat fuq il-baħar u li pajjiżna jattira turisti għal ħafna raġunijiet oħrajn. Dan minkejja l-fatt li jidher li diġà kien hemm linji tal-ajru li ħassru titjiriet lejn Malta wara l-istqarrija li saret fl-aħħar jiem brabta ma' dan is-suġġett tal-maskri fuq il-bajjiet. Il-Ministru Bartolo kien qed jindirizza konferenza tal-aħbarijiet li fiha kellu jħabbar it-tieni parti tal-iskema biex tinċentiva t-turiżmu wara li fl-ewwel waħda nesa għal kollox lis-settur tas-self-catering, il-boutique hotels u l-hostels. Issa dawn se jkunu qed jingħataw fondi li jistgħu jintużaw għar-reklamar diġitali. Sidien ta' proprjetajiet self-catering se jingħataw €250 għar-reklamar tal-proprjetà tagħhom. Clayton Bartolo fl-aħħar jiem kellu jippreżenta ta' malajr il-proposti għat-turiżmu wara li l-Partit Nazzjonalista diġà beda joħroġ l-idea tiegħu għal dan is-settur bil-Ministru ikun għal darb'oħra reattiv.